Il-Gvern preżenti b'kollaborazzjoni mal-MEPA ħass li kellha ssir ħidma fuq regolamenti dwar il-kmamar tan-nar minħabba li dawn ma kinux jeżistu. Għaldaqstant se ssir konsultazzjoni pubblika dwar draft policy li ġiet imħejjija bil-għan li jkun hemm linji gwida dwar il-bini ta' kmamar tan-nar u t-titjib ta' dawk diġà eżistenti. Dan ħabbru s-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar Michael Farrugia waqt li ġimni di draft policy li se jkun miftuħa l-konsultazzjoni sas-7 ta' Frar 2014. Il-policy ġiet tifformulata minn kumitat multidixxiplinarju f'Ġunju ta' din is-sena fejn ġew diskussi numru ta' kwistjonijiet differenti. L-abbozz tal-policy jinkludi wkoll ir-regolamenti tal-Pulizija, regolamenti tal-Protezzjoni Ċivili u regolamenti dwar siġar reżistenti għan-nar. Is-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia qal li kull każ se jkun qed jiġi eżaminat wieħed u m'hemmx lok ta' one size fits all. Barra minn hekk kmamar tan-nar ma jistgħux jinbnew viċin sptarijiet, djar tal-anzjani, żoni industrijali u reverse osmosis plant u huma permessi biss f'żoni l barra mill-iżvilupp. Il-binjiet il-ġodda ma jistgħux ikunu ogħla minn solar filwaqt li teżisti lista ta' postijiet li huma esklużi mill-possibilità ta' bini ta' kmamar tan-nar, fosthom dawk ta' Natura 2000 u żoni ta' kategorija 1 u 2. Barra minn hekk se jkun qed jitwaqqaf kumitat li se jkun qed jagħti pariri u informazzjoni lil dawk kollha li jixtiequ japplikaw. Dan il-pass huwa mandatorju u l-applikazzjoni għal kamra tan-nar mhix se tkun proċessata jekk ma jkollix l-approvazzjoni ta' dan il-kumitat. Michael Falzon li mexxa l-kumitat biex tfassal dan id-draft policy qal kif mill-istudju li sar ħareġ li hemm il-bżonn ta' iżjed kmamar tan-nar kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Huwa qal li f'Għawdex hemm 200 persuna liċenzjata biex taħdem in-nar madankollu hemm kamra waħda biss. Din id-draft policy se tkun qed tindirizza wkoll it-toroq li jagħtu aċċess għall kmamar tan-nar kif ukoll ilma disponibbli fil-viċinanzi.